Mario Vella, Clinical Chairman tal Department tal-Oftalmologija ta' Mater Dei, jgħataw biex nkellimkom ta' xejn fuq rigward is-saħħa tal-għajnejn. Kondizzjoni oħra li hija komuni wkoll saret taffettwa ħafna l-vista tal-pazjenti Maltin Mawċin hija kundizzjoni jisima age-related macular degeneration. Peress li bħala popolazzjoni dejjem qiegħda tikber, din kundizzjoni qed narawha iktar u iktar spiss. Isimha magħha hija kundizzjoni tal-età fej bl-età ikun hemm ordinary wear and tear tar-retina u r-retina tirqa u tibda titlef il-funzjoni tagħha. Bekk il-pazjent ikollu esperjenza li jibda jbati ħafna biex jara fl-uċuħ u anka fil-qari. Dat tip ta' pazjent il-vista ma jitilfuhiex kompletament, ikollhom jibqalhom dik ngħidu la navigational vision. Navigational vision tfisser li l-pazjent ikun jista' jara l-affarijiet ta' madwaru, però ma jkunx jista' jara ċertu dettall. Hemm żewġ tipi ta' macular degeneration. Waħda li il-proċess tagħha huwa bil-mod ħafna u jgħidula dry macular degeneration fej il-proċess tant huwa bil-mod li ħafna drabi idum snin u l-pazjent ma jkunx effettwat daqshekk, però fit-tul ta' żmien xorta tista' teffettwa l-vista, u hemm dik li jgħidula wet macular degeneration fej il-retina fl-erja fej tkun irqiqa, iċ-ċirkolazzjoni tant tkun batuta illi il-ġisem jipprova jibbypassja dik il- area ta' ċirkolazzjoni batuta billi jibriġi għal gap billi jibni vini ġodda u dal-vini ġodda peress li mhux suppost ikunu hemmhekk għandhom tendenza li jistgħu jillikjaw u jiblikjaw. F'dak il-każ tirriżulta nefħa taħt ir-retina li ovvjament il-vista tiġi effettwata f'daqqa. F'dawn il-każijiet sirna natu injezzjonijiet fej qabel ma konna natu l-ebda trattament biex nipruvaw nixfu dawn il-leakages li jiġru. Importanti li l-injezzjonijiet jingħataw kemm jista' jkun kmieni u jingħataw regolari u jieħdu testijiet biex jiċċekjaw dik in-nefħa jekk hux qed tinżel jew le. Metodu ieħor ta' prevenzjoni fil-macular degeneration, speċjalment fi dry macular degeneration fejn il-proċess huwa bil-mod, hija li nagħtu vitamini biex insaħħu wara tal-għajn. Dawn il-vitamini huma speċifikament magħmulin apposta għall-għajn, il-percentaġġ tagħhom ikun speċifiku għall-għajn, u l-idea ta' dawn il-vitamini li jislowjaw ħafna il-proċess ta' kemm tirqaq malajr ir-retina. Ma jwaqfux il-proċess, però jislowjaw ħafna. Allura importanti li dawn il-vitamini jibqgħu jittieħdu fit-tul ta' żmien meta jinbdew.